Adrian Delija li qed jerġa' jikkontesta l-kariga ta' kap nazzjonalista wara li tneħħa 5 snin ilu kien skorrett meta qal li l-popolazzjoni f'pajjiżna taqbes 800,000 persuna. Fact-checker ta' Times of Malta 2 filgħodu giddebtan li dikjarazzjoni minn Delija f'waħda mill-attivitajiet tiegħu bħala parti mill-kampanja fit-tellieqa għal kariga fil-PN kontra Alex Borch fejn beda jispjega ċifri li skontu joħorġu minn suppost studju dwar il-popolazzjoni Maltija. Waqt li kien intervistat minn Andrew Azzopardi fl-attività, Delija qal kif mhux veru li l-popolazzjoni f'pajjiżna ita 500,000, imma ferm aktar minn dawk li qaluma ċifri tan-negozju. Permanentement ġo Malta hawn medja ta' 800,000 persuna. Madankollu Times ikkonkludiet li dawn l-istudji ma jeżistux u Delija wkoll naqas li jipprovdihom lill-ġurnal meta ntalab jagħmel dan u qal biss li kienet jikkwota ċifri mill-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem l-MEA. Però l-Gazzetta samet li l-MEA indikat li l-popolazzjoni tista' tkun madwar din iċ-ċifra sa 45 sena oħra u mhux issa. It-Times ukoll sostniet li l-ebda studju jew rapport ma jindika li l-popolazzjoni idaqshekk preżentament. Delija provi jagħmel referenza wkoll għal ċifri li ħareġ il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana waqt konferenza tal-aħbarijiet ftit ilu, però Times qalet li l-eks kap nazzjonalista wkoll kien żbaljat. Il-fact-checker bil-maqlub sab li l-popolazzjoni f'pajjiżna fl-2023 kienet ta' madwar 590,000 persuna, inkluż it-turisti. Intqal ukoll li m'hemm xejn li jissuġġerixxi li l-popolazzjoni ta' Malta laħqet 800,000, lanqas bit-turisti fl-aqwa tal-istaġun turistiku din is-sena inklużi, aħseb wara dak li vvinta fid-dikjarazzjoni tiegħu Delija.